Għajdut kon smajt, bel ħabajt, kif dil-ġraja ġrit. Bl-alfulla kienet staqsit, minn fejn kienet bdit. Minn għar sellum salibna l-mat, mhux għax tgħinna inti xtaq, kulħadd intellettwali. Fil-politika provajt u kollina twaqqana ċajt għalfejn bil-fors tattakka fejn meċbil miħek ċejt Battibekk għali xisax bajda għasek jissendikajt u rajt xiqlajt kollax ċipi trittilli. Innar blamata fsar u lilna tanta jajt u makli mishi li tanta tbi li ndor tsa ma stor dejt u ma kulħad si samaruf min raqat wahdu jow mikxuf ixni għat iġri mal erbat iri kulħad tiħos so disfat li uf nistejjer taq mħat u miskinu min xiri trat xaħat jisir jobbi miħek ġej Battibekk għali xisax bajda għasek jissem dikajt u rajt xiqlajt kollox ġibi drittillik bla motħal ġaw Ekkus in